Għal-maġġoranza tal-istudenti, it-tnejn hija l-ewwel ġurnata tas-sena skolastika 2014-2015. Il-fuq minn 33,000 tifel u tifla din is-sena se jkunu qed jattendu fl-iskejjel. Iktar minn 13,000 student se jattendu l-iskola primarja. Din is-sena skolastika se tkun l-ewwel waħda fejn l-iskejjel sekondarji kollha tal-gvern se jħadmu s-sistema ta' koedukazzjoni. Dan ifisser li s-subien u l-bniet se jqbgħu telgħin fis-skola mħalta kif ikunu fil-primarja. Fil-fatt hemm 2491 student li se jkunu parti minn din is-sistema. Intant huma 2600 student li jażlu li jkomplu jitalmu f'livell post-sekondarju. U x'in iskola mingħajr għalliema? B'kollox huma 6217 l-edukaturi li din is-sena ħajkunu qed jaħdmu fl-iskejjel tal-istat. Dawn jinkludu kapijiet ta' skejjel, għalliema, LSAs u Kindergarten Assistants. Minn dawn 869 għalliem ħajkunu qegħdin fis-skejjel primarji. Fil-waqt li mal-1980 ħajalmu fis-skejjel sekondarji. B'kollox huma 1832 l-LSAs fil-klassijiet għal din is-sena. L-akbar numru ta' LSAs se jkunu fis-skejjel primarji.